L-Università Amerikana ta' Malta ddikjarat li l-proġett tagħha f'Malta miexi skont l-obbligi li joħroġu mill-kundizzjonijiet biex ingħatat liċenzja ta' Università mill-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla. Fi stqarrija l-Università rreferiet għal rapport dwar bidliet fil-ħaddiema u qalet li minn din il-ġimgħa daħlu jaħdmu akkademiċi ġodda. L-Università qalet li f'dan l-istadju tal-proġett għandha full complement. Sostniet li b'dan l-ingaġġ l-AUM se tgawdi minn staff akademiku tal-Ogħla Kalibru, inkluż gradwati PhD minn universitajiet rinomati madwar l-Ewropa, ir-Renju Unit, l-Istati Uniti u l-Awstralja. Fl-istqarrija tagħha l-AUM għamlita ċara li n-numri li qed jissemmew bħala miri li ma ntlaħqux ma jirriflettux il-ftehim tal-kuntratt li huwa pubbliku u aċċessibbli għal kulħadd. Sostniet li r-realtà hi li l-AUM kienet suġġetta għal proċess ta' akkreditazzjoni u kisbet il-liċenzja biex topera u gradwalment se tibda l-ewwel sena tagħha ta' promozzjoni barra minn Malta biex tikseb rikonoxximent ukoll fis-swieq ewlenin barranin. Spjegat li minkejja dan l-istadju bikri tal-proġett, l-Università xorta waħda bdiet iddaħħal l-ewwel studenti f'dik li ssejħet soft launch. Qalet li dawn l-istudenti diġà kienu assessjati u r-riżultati tal-ewwel semestru kienu sottomessi mill-fakultajiet. Fl-istess waqt qalet li t-tagħlim għat-tieni semestru se jkompli fil-15 ta' Jannar bis-sem ta' akkademiċi ġodda. L-AUM tenniet li wara l-iskrutinju li għaddiet minnu telqed b'mod immedjat biex tikseb livelli għolja saħansitra qabel it-tnedija formali. L-AUM diġà investit ħafna fix-xogħol ta' restawru kostruzzjoni f'baċir numru 1 bl-impenn riżolut biex tipprovdi opportunitajiet ta' studju eċċellenti ta' tagħlim u riċerka, kompli tajt l-AUM. L-AUM żidet ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se tniedi inizjattivi ġodda u qalet li fiduċjuża li dak li se jsir se jirriżulta f'università ta' suċċess bl-ogħla reputazzjoni.